Triqantom Buttigieg fiż-Żejtun, mill-ġdid il-post fejn seħħ inċident ikraħ. Inċident li ħalla mara ta' 37 sena mill-Polonja fil-periklu tal-mewt u tifla ta' 3 snin ferruta gravi. Ħabta li seħħet it-tnejn għal ħabta ta' 8 ta' filgħaxija. Il-Pulizija tad-Distrett marru minnu fih fil-post u minn sħarriġ preliminari illi sar, ir-riżulta li fil-ħabta kienu involuti vettura ta' tip Toyota Hilux, missuqa minn raġel ta' 22 sena residenti Marsa Scala u vettura ta' tip Toyota Aygo, missuqa minn raġel ta' 36 sena mill-Polonja. Fit-Toyota Aygo kien hemm ukoll il-mara ta' 37 sena, tifla ta' 10 snin u tifla ta' 3 snin, kollha mill-Polonja. U mhux esklus li l-Pollakki kienu f'pajjiżna għall-btala għalkemm dan il-fatt ma ġiex ikkonfermat. Fil-post tal-inċident issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll ambulanza li ħadet lil mara u lit-tifla ta' 3 snin l-Isptar Mater Dei għall-assistenza medika. Aktar tard, il-mara ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi serji filwaqt li t-tifla minn ġrieħi gravi. Iż-żewġ irġiel l-oħra u t-tifla ta' 10 snin ma sofrew ebda ġrieħi. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Rachel Montebello illi ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta illi ġiet appuntata. L-investigazzjoni tal-Pulizija għadha għaddejja. Sfortunatament din it-triq fil-periferija taż-Żejtun ilha għal snin twal sinonima ma' inċidenti fatali. 10 snin ilu f'dan l-istess post kien seħħ inċident li ħassat il-ħajja ta' koppja żagħżugħa u binthom ta' 3 snin.